Rattab qlub il-mexxejja biex jifqu l-gwerer. Dan kien il-messaġġ li jagħmel l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna fl-omelija tiegħu waqt li kienet jiċċelebra l-Qudies Pontifikali fil-Festa ta' Santa Marija fil-Knisja Parrokjali tal-Gowdja. L-Arċisqof Scicluna għaqad dak li l-Knisja tiċċelebra llum it-tluq fis-sema ta' Marija Verġni ma' dak li bħalissa qiegħed jiddomina x-xena internazzjonali, ċoe l-gwerer fejn Monsinjur Scicluna għamel referenza partikolari għal dak li qed jiġri f'Gaza. Ma nafx jekk hux se nkun tost. Nitolbok tinterċedi għalina u trattab il-qlub biex jieqfu l-gwerer minnu bil-ġuħ ikollu xiekol, minnu bil-għaġġ ikollu xixrob, ngħixu fil-paċi madwar id-dinja kollha. Fil-fatt l-Arċisqof għamel din it-talba fl-isfond u b'referenza għall-aħħar żviluppi kif numru ta' mexxejja dinjin qegħdin ikunu f'kuntatt permezz tal-laqgħat diversi fejn fuq nett tal-aġenda tagħhom qegħdin jiddiskutu din l-istess tema. Kien għalhekk ukoll li ma' tfakkira tal-istess ġirajja tant importanti għall-Knisja Kattolika Rumana fejn jissemma Iżrael Scicluna għamel aċċenn partikolari. U meta nisimgħu dik il-kelma Iżrael f'dawn il-ġranet, aħna nitolbuk int bint il-poplu ta' Izrael biex li l-poplu tiegħek turih it-triq tal-paċi, it-triq tal-ġustizzja, turih it-triq tar-rispett tad-dinjità umana ta' kulħadd.